لك من السما سيح لي وليا بيجي عندك عني شوف يمكن بالبابليانا تلقيبا في لودو بالبابليانا في الريحة تطفى لك من السما سيعيب ليا بيجي عندك عني شوف يمكن مربحة في ذا السانtuarju biex tiċċelebraw flimkien il-laqgħa tagħna mal-Mulej li jagħtina l-kelma ta' mħabbtu. Mhux jaħdem. Biex tiċċelebraw kif jixraq nitolbu maħfra ta' ħtietna. Nistqal Alla li jista' kollox u lilkom inti li jien għaddi b'ħafna bil-ħsieb bil-kliem bil-emin. Billi ħallejt mirjieti tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem verdi lill-anġu l-qaddisin kollha u lilkom inti biex titolbu għalija l-mulejja tagħna. Eħen għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina. Il-udisa qegħdin nofruha għall-erwieħ ta' Gregory u Margaret Buttigieg. Nitolbu. U Alla, inturi id-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitberdu mit-triq it-tajba. U bekk tgħinhom jerġgħu jsibuha. Għamel li kull min istqar li hu nisrani ibiegħed minnu kull teba lil dan l-isem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem. Nistidinkom illum tisimgħu verament tajjeb l-ewwel qari. Għax għandu talima kbira li kif kien jagħmel il-profeta idawwal l-imħuħ tal-poplu tagħna. U illum din il-kelma tasallina wkoll permezz tas-servizz profetiku tal-Knisja. Nisimgħu bil-fidi. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Isimgħu il-kelma tal-Mulej. Intom, prinċpijiet ta' Sodoma, għatu widen għat-talim ta' Alla tagħna. Intom, nies ta' Gomorra. X'tiswi l-kotra tas-sagrifiċċji tagħkom? Jgħid il-Mulej. Xbajt mis-sagrifiċċji ta' ħruq tal-bdabat u mix-xaħam tal-bejjem smin. Id-dem tal-gniedes u l-ħrief u tal-imtaten ma joġbunix. Meta tiġu taraw wiċċi min ifittex dawn minn għandkom biex tiġi tikkalpestaw li il-ktieħi tiegħi. Iġġibux iżjed offerti firħa, sirt niskerrom il-bħur, il-qamar ġdid, is-sibt u l-laqat li sejħu. Ma niflaħx għal ħażen flimkien mal-festi. L-ewwel tax-xhur u l-festi tagħkom jien nobodhom. Pis huma għalija ejjejt nerfgħu. Meta intom tiftħu jdejkom jien imwarrab għajnejja minnkom.
Ukoll jekk tkattru it-talb jien ma nismakomx. Għax idejkom mimlija demm. Inħaslu u tnatfu. Neħħu l-ħażen ta' għemielkom minn quddiem għajnejja. Iqfu mill-ħażen. Talmu għamlu t-tajjeb. Fittxu dritt. Sewwu l-inġustizzji. Iddefendu lil-tiem. Aqbżu għall-arma. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Ma nċafrekx għas-sagrifiċċji tiegħek, il-vittmi tiegħek maħruqa huma dejjem qudiemi. Ma neħtieġ ebda oġol minn tiegħek jew gidien mill-imrieħel tiegħek. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Kif titkellem fuq il-kmandamenti tiegħi u żżomm fuq xuftejk il-patt tiegħi, int li tobgħod it-twiddib u tixħed kliemi wara darek, lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Dan int għamilt u jien bqajt sieket. Forsi ħsibt li jiena bħalek. Issa se nċanfrek u dan kollu nqiegħed quddiemek. Min irrod li sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr, dan isebbaħni. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Lil min jimxi bis-sewwa nurih is-salvazzjoni ta' Alla. Inhumu għall-kelma tal-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħejjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa, għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. Glorja lilek. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-disċipli tiegħu: Taħsbux li jien ġejt inġib il-paċi fuq l-art? Ġejt inġib mhux il-paċi imma s-sejf. Iva, ġejt nifret lill-bniedem minn missieru, lill-bint minn omma u lill-mara minn żewġa u l-bniedem ikollu n-nies ta' daru stess edewwa tiegħu. Min iħobb lill-missieru jew lill-ommu iżjed minni, ma jistħoqlux li jkun miegħi. Min iħobb lill-ibnu jew lill-bintu iżjed minni, ma jistħoqlux li jkun tiegħi. U min ma jarfax salimu u jimxi warajja, ma jistħoqlux li jkun miegħi. Min isib lil ħajtu jitlifa u min jitlef il-ħajja minħabba fija isiba. Min jilqa lilkom jilqa lili u min jilqa lili ikun jilqa lil dak li batni. Min jilqa profeta għaxu profeta, ħlas ta' profeti jieħu, u min jilqa bniedem ġust għaxu ġust, ħlas ta' wieħed ġust jieħu. U kull min jagħti imqar tazza ilma frisk lil xi ħadd minn dawn iż-żgħar għax huwa disċiplu, tassew ngħidilkom li ma jitlifx il-ħlas tiegħu. Meta mbagħad Ġesu temm jgħid dawn it-twissijiet lid-disċipli tiegħu, tela minn hemm biex jippridka fi bliet oħra. Il-kelma tal-mulej. Tifħi lilek Kristu. Kemm hu sabiħ tisma' lil xi ħadd
iwidbek iwissek għall-aħjar tiegħek. U l-qari li smajna l-lum huwa dan illi bl-imħabba Alla iwiddeb il-poplu tiegħu biex jgħix aħjar. Imma kemm il-Vanġelu u kemm anke l-ewwel qari jista' iħawwadna ftit. Għax fl-ewwel qari smajna li Alla xeba bis-sakrifiċċji tal-annimali għad onur tiegħu. Imma qalb il-poplu hija mbejda. U l-istess Ġesu jista' jħawwadna llum għax jgħid jien ġejt mhux inġib il-paċi imma s-sejf biex jifret sa jifret. Jifret lilna mill-ħażen tagħna. U x'ħażen hu li għandna aħna? Illi forsi ma fimniex biżżejjed jew ma nifhmux għax forsi dgħajfin xi tfisser din il-kelma tal-lum. Għax jgħid biex inkunu tiegħu, biex inkunu veri disċepoli, irridu inħobbu qabel kollox lil Alla, qabel kull imħabba oħra. U semmina jekk wieħed iħobb il-missieru li hu kmandament ta' Alla iktar minni ma jistħoqlux li jkun miegħi. Issa Ġesu permezz tal-kelma tiegħu kemm lid-disċipli tiegħu u llum lilna qiegħed jgħidilna. Dak li tagħmlu irid ikun frott tal-imħabba primarja, imħabba prioritarja lilu. U din hija verità illi ħafna drabi ma nifhmuhiex. Għax jekk verament inħobbu lil Alla, ma nistgħux ma nħobbux lil Alla. U hawnhekk disfrissija nistgħu nagħmlu għalina. Aħna li niċċelebraw l-qudiesa kuljum u allura għandna okkażjoni ta' kuljum illi Alla iġġeddidna fl-imħabba. Għax jiswa ħafna qudies u mbagħad il-qalb tagħna mimlija mibgħeda, jew għejra, jew egoiżmu. Jiġu ħafna nies il-Knisja, imma minn dawn li jiġu issib ukoll illi dawk li jgħidu li huma insara ma jagħmlux ġeħl l-isem għax jagħmlu azzjonijiet reliġjużi sbieħ imma l-qalb tagħhom hija mbeda minn Alla. Allura eżesbieħ, aħna li din nisemgħu din qudiesa f'dan l-istantwarju u dak ħutna maqudin magħna bil-mezzi soċjali. Insaqsu lilna nfusna. It-talb li hemm nagħmel, l-azzjonijiet li hemm nagħmel, il-frekwenza s-sagramenti, idin irrisquna iktar lejn Alla, għax aktar ma naslu qrib Alla, iktar nistgħu nħobbu lill-oħrajn. Ġesu ma jgħidilna biex nobodu l-ġenituri, jew il-min suppost inħobbu, il-proxmu, imma jgħid qabel kollox tridu tarfuni li jien l-imħabba, tridu tarfu li jien il-mulejma. U l-mulej dan irrit minna inkunu rib tiegħu biex inkunu rib il-proxmu, speċjalment dawk ta' madwarna. Għax nirripeti x'tiswa tiġi l-Knisja u mbagħad lill-ġenituri anzjani tiegħek tipprova twarrabhom għax huma ta' pis. U nistgħu nibqgħu sejrin b'ħafna eżempju bħal dawn. Allura aħna li niċċelebraw s-sagramenti għandna don kbir. Alla jwiddibna biex l-imħabba vera tkun verament konkreta. Imma bis-sens. Fil-skrittura nsibu wkoll pereżempju jgħid li l-bniedem ma jgħix biss bil-ħobs imma b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Għax Alla tant iħobbna li jridna ngħixu bħalu. Biex hekk għamel Alla ħabbna tagħna lill-ibnu. U ibnu iħobbna għax jagħti lilu nnifsu lilna, speċjalment waqt l-Ewkaristija.
Allura, jekk aħna nħossuna maħbubin minn Alla, kif nistgħu ma nħobbux jew nimxu biex nħobbu nikbru fl-imħabba lejn il-proxmu? Għax din hija t-twissija ħelwa li jagħmlilna Ġesu biex inkunu iktar fil-paċi ma' nafusna. Meta minħabba l-imħabba ta' Alla inħobbu lil xulxin. Uti Eżis, il-kelma tal-mulej tistidinna biex namlu għażla radikali għal Ġesu u għall-imħabba lejn il-bnedmin kollha. Għalhekk nitolbu u ngħidu kebbes qlubna bin-nar ta' mħabbtek, kebbes qlubna bin-nar ta' mħabbtek. Għal-Knisja imxerda mad-dinja kollha sabiex il-kelma u l-għażliet li tagħmel tagħti xhieda tal-imħabba u l-fedeltà l-arus tagħha Ġesu Kristu nitolbu kebbes qlubna bin-nar tagħha. Għal paċi fid-dinja sabiex nifmu li l-vera paċi mhijiex biss xewqa ta' tranquillità imma passjoni għal verità u ġustizzja u mħabba lejn il-proxmu. Nitolbu kebbes qlubna il-qalb ta' ħabtek. għal dawk li huma fil-bżonn, speċjalment nuqqas ta' mħabba, sabiex isibu fostna min jgħinu jilqaħħom u bimħabba tagħna inkunu qrib tagħhom. Nitolbu kebbes qlubna in-nar ta' ħabtek. għalina din iċ-ċelebrazzjoni preżenti hawnhekk u dawk kollha li maqogħdin magħna b'devozzjoni lejn il-Madonna ta' Pinu, irresqu l-talba tagħna sabiex l-imħabba tagħna bħala miż-żewġin, ġenituri, uliet, familjari, bieb, assisin, tkun tirrifletti l-imħabba ta' Kristu. Nitolbu kebbes qlubna in-nar ta' ħabtek. nitolbu wkoll għal dawk il-pellegrini li jiġu f'dan l-istantwarju jew ċemplunna jew jibatunna emails biex nitolbu għalihom. Ejjew flimkien irresqu it-tal personali tagħna tiegħi u tagħkom lil-mulej permezz ta' Marija illi l-ħarsa tagħha hija dejjem fuqna. Nitolbu kebbes qlubna in-nar ta' ħabtek. permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, la parola di Dio oggi ci indica una via nuova per la nostra vita cristiana, perché possiamo mettere al primo posto l'amore di Dio, perché chi ama veramente Dio non può non amare il proprio prossimo. Fa, Signore, che la nostra vita sia simile alla tua, tu che vivi e regni. Preghiamo. Kebbes lubna binna. in-nar ta' ħabtek. Il-qamu lej dawn it-talbiet tagħna u għatina l-Ispirtu Għaddis tiegħek biex insiru nixbu dejjem iżjed lill-Ibn Ġesu li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-qadan il-ħobs mulej, il-qadan l-imbin, il-qadi l-ġurnata, ferħu dmatin, fl-offerta tijak, l-offerta tana, fil-ħajja tijak, il-ħajja tana. Imbirek jint mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li din nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu Israelina il-ħobs tal-ħajja. Ejmi li dejk sagrifiċċju għat-tifir u Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubitek tajtna dan l-imbit li din nofrulek, frott tad-dinja u xogħol il-bniedem
li minn Israelina ix-xogħol tar-ruħ Birik Alla dejjem. itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Mister li jista' kollox. Inqamu lejn idejk is-sagrifiċċju għat-tifil glorikas għat-tiġijiet tagħna tal-Knisja b'qazza kollha tiegħu. Ħares mulej lejn din l-offerta li l-Knisja qed tagħmillek hija u titolbok. Għamel li l-poplu fidil tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fl-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn Niżukar lill-mulej Alla tagħna. hekk sewwa u xiera. Sewwa u xira ta' sew mulej missier għaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid ta' salvazzjoni tagħna. Li dolodu u f'kull sitwazzjoni irrodurek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru il-qawmen tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jerġa' jiġi bil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli u l-bnedmin ta' rida tajba infaru u intennulek bla għeda. Għaddis, għaddis, għaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismawet u l-art imlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smawet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-oli ta' smawet. Għaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddes għalek li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien serjenata biex minn rajħ ibati, ħal ħobs, ratti l-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u għal, ħudu u kunu il-kol minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u għal, ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xerret għaliko u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-dubien. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mattijek mulej nixandru bil-fer għamlu. Nistennew ksamadu. Għalek aħna u namlu dan tifkira tal-mewt u l-awment ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-salvazzjoni. U radurek ħaj għax oġbuk til-għana għawl qudiemek biex naduk. Mitċa kontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisewijiet li jinna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxejda mad-dinja kollha. Wetta fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljum, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministru u l-poplu li jien ksib talik. Ftakar f'ħutna dawk li raqdu bit-tama tal-awmen, daħħal il-mejtin kollha qudiemek fid-dawl tas-sebti. Ħen għalina l-kol nitolbuk, għatlina u kol il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-Qaddisin kollha li jiexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Amen li moħħa minn faruk u nseffuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jena talilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien ma' l-Ispirtu Sant, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew fiduċja bħala qulet Alla irresqu it-talba tagħna li għallimna. Missierna li inti f'ismawet jitqaddes ismek. Ikun tritint kif is-sema jidofla. Ħobsna ta' kuljum għatina llum.
اغفر لنا ذنوبيتنا بحال ما نغفروا المنوهات علينا ولا تدخلناش في التجريب ازداد الاسلام الدني. اخلصنا نطالبوك مولاي من كل دني. اعطينا في طيباتيك الباتش في زميننا باش نكونوا هيلسا دايما من الذنوب ومحارسة من كل انكواه. احنا اللي نستناو ونتموا علينا والمجا السالفاتور تاعنا جيسو كريستو. مولاي جيسو كريستو ليات الابوستل تيك انهالي لكم اسلام نعطيكم اسلام تيك. لا تغاريس لين الذنوبات تاعنا الزهارس لين الفيد ذاك نسياتيك اتي اسلم ولا اقدر تريد فيها انت تعيش في السلطان على دايم تا دايم. الباتشي تا جيسو تكون دايم معكم. اعطوا سينيال تا باتشي للشوشن. الجسم والدم تا كريستو فدان الكالتشي اللي صار نتقربوا بيهم يكون يسواونا الحياة دايم. حرف تالا نتنخدم. دانو جسو لينات علينا دانو الحرف تالا لينخد نبات الدنيا. خيني اهنا المستيدنا على الركلة الحرف. مولاي ما توليش. الجسم تا كريستو إهارسنا الحياة دايم. يك تنسى بلاش الحياة هي ورا جسوم يترسول السين الباشي هي ورا جسوم يكتش بنا رجوني هي ورا جسوم يكتسوني تشرب حبا هي ورا جسوم وبستريني بصارنا والبريزة يدورنا وبزيادة الحياة هي اللي نشوفنا. Grazzi, signoralla,
Gloria al Messia, l'Ibn u l-Spiritu Santu. Nitolbu. Irċivejna mulej id-don tijek tal-kelma u tal-ħof tal-ħajja. Nitolbuk li res u sikwit lejn dan is-sagrament biex ikabbar fina il-qawwa tas-salvazzjoni tagħna billi nikbru u ngħixu fl-imħabba bejnietna bi Kristu Sidna. Qabel il-barka tal-aħħar ejjew nerġgħu ninaqdu bl-intenzjonijiet tagħkom hawnhekk u dak kollha permezz tal-mezzi mowdin magħna. U b'qalb safja, qalb imħeġġa b'imħabba lejn Alla fuq l-eżempju tal-Madonna aħna wkoll nkunu nistgħu ngħidu hawn jien. Irrid nikber fl-imħabba ta' Alla. Għax min jikber fl-imħabba ta' Alla jikber fl-imħabba tal-proxmu. Għalhekk, slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Ibn u l-Ispiritu Sant. Morru ejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Dejjem